Ġen sfin daħ u riħa taqsam ta' ikel le mhux festin tal-miliet imma mument ħelu fil-ħabs tal-imtaħleb magħruf aħjar bħala kors fejn 22 resident kienu qed jieħdu gost jippreparaw l-ewwiet tal-miliet li se jqasmu lil diversi għaqdiet u persuni fil-bżonn. Hawnhekk ir-residenti huma kollha bejn 14 u 21 sena u qed jiskontaw is-sentenza tagħhom fi spirtu ta' riabilitazzjoni. Mal il-kru ta' TVM News daħal fis-sala ċkejkna fejn kienet qed issir l-attività, ir-residenti ddaru mal-kameras jitkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom li se jkunu qed jixxandru fuq il-bulettin fi żmien li ġej. Riħa ta' coconut u ingredjenti oħra kif kollox jiġi preparat biex din il-ġimgħa il-ħelu jingħata bħala rigal żgħir imma mill-qalb. Id-direttura l-kura alternattiva fiħdan l-FSWS Remenda Grek tispjega kif dawn it-tip ta' attivitajiet isiru għal żewġ raġunijiet prinċipali. L-ewwel għan hija illi hawnhekk għandna tim ta' żgħażagħ illi qed jitalmu jaħdmu flimkien u qegħdin jagħmlu attività li qed jieħdu gost imma fl-aħħar mill-aħħar anke qed jitalmu fuq team building u kif nista' jiena naħdem ġewwa grupp, ġewwa team. Però mbagħad dan huwa mod ukoll kif aħna nistgħu nagħtu lura lis-soċjetà. Il għaliex waħda mill-affarijiet importanti ħafna li talmu fil-ħajja tagħna hija illi b'dak illi nagħmel jiena importanti li mhux jien biss inkun tajjeb. Grek tajt li kull żagħżugħ għandu l-istorja u r-realtà tiegħu qalet li ħafna drabi ir-realtà li jkunu trabbew fiha tkun diffiċli. Hija qalet li meta wieħed jifhem minn xi persuna tkun għaddiet ma tibqax tara biss l-azzjoni li għaliha tkun ġiet inkarċerata. TVM News jistaqsi lis-Sinjura Grek jekk qatt xiltaqet ma' esperjenza kemm ilha taħdem ma' dawn iż-żgħażagħ li baqgħet stampata f'moħħha. Żagħżugħ illi għadda minn diversi diffikultajiet fil-ħajja tiegħu kien hemm mument illi forsi anke aħna bħala professjonisti tajna qalbna illi b'xi mod jew ieħor jista' jiġi fuq saqajh. Però b'ħafna insistenza ta' ħafna snin, il-ħafna ħidma ta' ħafna professjonisti flimkien illum il-ġurnata qegħdin naraw żagħżugħ illi huwa determinat illi jaħdem, determinat illi joħroġ hemm barra, preparat illi jkun qiegħed huwa wkoll jikkontribwixxi fis-soċjetà. Temmettejt li s-sabiħ tal-ħidma soċjali hija proprju din id-determinazzjoni biex ħajja persuna tkun aħjar.